Kien iffirmat ftajim kollettiv ġdid bejn il-Union ħaddima ma' u li tisi. Ftajim li saj wassal għal-titib finanzjarju kif u koll għal-kondizjoniet ta' xol ta' madwar 230 ħaddim ta' li tisi. Il-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xol Dolores Kristina għalet li dan il-ftajim li u għal-4 snin min barra li saj wassal għal-titib fil-salari di numru ta' Family Friendly Measures biex jizgura li ħaddima jilax u koll l-ħajja ta' xom u jħalli lokal l-ħaddima biex l-studi ta' xom. tal Sandra li biex Firmat dan il-ftejim kien proċess mhux faċli, imma li wassal riżultat pożittiv li se finanzjarjament il-qagħda tal ħaddima u jdaħħal numru ta' family friendly measures li jimxu mal tal-Gvern. Josef Vella Segretarju Ġenerali tal-JUNI ħaddimma Maqħdin għal li dan il-ftej ikompli jibni fuq l-active labor market policy tal-UHM marufa aħjar bħala jobs plus. Josef Vella faħjar in-negozjati mal-Tisi u wara l-apprezzament relazzjoni tajba tal-UHM mal-korporazzjoni għax taħriġ. it-tan ċifri tal-Uffiċċju nazzjonali tal-istatistika dwar l-qat fi li ħarġu fl-ħar turi l-numru ta' personi jirraġistra l-ħa s telefu mitejn fl din s-sena li fissar zida ta' 500 fuq periodu ta' sena L-istatistika tal-NSOB tarif miġbur mill-litisi tajt l-rata tal-qat f li għadda kienet ta' 4.3% jiġi firif l-istess li fel kem ta' xarta għabel kifu kol tal-istess xarta l-2011.